لايف من استوديو ويهتا 1 اتش دي انا كارل ستانيو نافارا وويك يبدا بياتزا Sinjuri, nsemmilkom madwar ġimgħatejn ilu bdejtilkom rubrika li ddeċidejt insemmiha imħatra li diġà insejt. Fil-fatt din ma ħloqtix jiena iżda kien l-eks teżorier tal-Partit Nazzjonalista Peter Darmanin li ta' kull nhar ta' ħadd fis-snin 90 kien jikteb fil-gazzetta Il-Mument biex ifakkar iqabbel fatti u ġrajiet. Nemmen illi issa wasal iż-żmien jien ukoll li nfakkar fatta fatti u ġrajiet. Huma fatti u ġrajiet illi għexnihom u nafuhom, iżda forsi nsejna ċertu dettalji illi jikkonfermaw veritajiet illi nsejnihom matul iż-żmien. Il-bira fl-isla assistejna għat-komplija tal-akbar aljenazzjoni fl-istorja politika reċenti. Ngħid aljenazzjoni għaliex huwa ovvju illi mill-mod ta' kif jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u issa wkoll anki l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista donnhom iridu jnessuna fejn kienu 1400 ġurnata ilu. 1400 ġurnata ilu jagħmlu 4 snin. Għaliex imħatra li nsejtu? Simon Busuttil mhux xi wieħed issibna nafu bih 4 snin ilu wara t-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista u riżenja tal-Lorenz Gonzi. Busuttil kien il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, Europarlamentari u delegat speċjali tal-Lorenz Gonzi. Allura meta nisimgħuh jitkellem għandna nisimgħuh b'idnejn analitiċi aktar minn analitiċi jekk mhux ukoll b'naqra ironija wkoll. Qed għadilkom b'ironija għaliex bil-mod ta' kif jitkellem speċjalment il-bira fl-isla Simon Busuttil donnu jaħseb illi l-poplu huwa xi wieħed illupjat. Żgur iżda li l-aktar ħaġa li jrid innessina hu illi sa 1400 ġurnata ilu Simon Busuttil kien parti minn gvern li fi kliemu u kliem eżatt Edwin Vassallo waqt laqgħa tal-grupp parlamentari Nazzjonalista xi żmien ilu kien magħmul minn grupp ta' rġiel l-aktar mibgħuda f'Malta. Imħatra li diġà nsejtu. U hekk ixtieqek Simon Busuttil li tinsa fejn kienu 4 snin ilu. Il-bieraħ fl-isla smajna minn kollox. Ħannibda bl-aktar importanti. Fl-isla Busuttil tkellem dwar dak li fisser bħala l-kollass totali tal-ġustizzja u s-sigurtà fil-pajjiż. Nisimgħuh. Għandek sensiela twila ta' karozzi illi jinħarqu kemm il-karozza tittinħaraq f'pajjiżna biex jinqabad xi ħadd. Almenu jinqabad xi ħadd, mhux ħadd. Kemm il-karozza? Aħħar darba Marte Sportelli qiegħda tgħidli qalt li mhux se niġi fil-ħin għallaqa għax hemm dik il-karozza illi nħarqet u tiegħek qiegħed tipparkja taħdejha. Għax mhux biss il-karozza li tinħaraq, l-erja wkoll. L-erja wkoll. Smajtuh, mela, għaliex Marte Sportelli kienet tarta l-laqax karozza nħarqet b'xort circuit rip il-karozza tagħha u kienet tarta l-laqa miegħu, allura din saret kwistjoni nazzjonali. Iżda sabiħ għadu ġejjaw. Għaliex fis-silta li tmiss se nisimgħu kif Simon Busuttil qed jibda juża kliem il-populisti, jiġifieri jisma' baħbar jew biġrajja kera u jagħmel qagħad wara u jibda wara f'argument politiku u dan huwa perikolus ħafna. Ħa nisimgħuh. Attakki vjolenti. Tal-ġipaj ngħid wara widnejk xi ġifieri tisma' illi mara tintrabat u jipprova xi ħadd jagħmel abort fuqha b'sikkina. Ta' fejn ħasbu l-qegħdin? Fejn ħasbu l-qegħdin? Mela aħna pajjiż ta' wara l-muntanji, x'jiġifieri? Daw l-affarijiet qisu xejn mhu xejn. X'jiġifieri illi jkollok persuna oħra li taqbad u tkisser tazza f'wiġġ barmen? X'jiġifieri? Jekk xi ħadd hija ta' hawnhekk għandu jobdi l-liġijiet. Għandu jobdi l-liġijiet. U ovvjament jeħel il-gvern. Għall-informazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni hemm investigazzjoni kriminali wiesa għaddejja fuq il-każ dwar l-abbort sfurzat fuq mara tant li l-Pulizija ħarġet mandat għall-arrest Ewropew għal tliet ċittadini Libjani filwaqt li fil-każ dwar il-korriment ta' barmen u kitarrista b'daqqa ta' tazza f'wiċċu niftakru li l-Pulizija arrestat raġel Serb resqitu l-qorti u kien maġistrat illi taħ il-libertà proviżorja fuq sempliċi garanzija personali. Iżda Simon Busuttil naqas ukoll li jgħidilkom il-verità anki fuq din. Għaliex il-gvern mhuwiex il-qorti, u l-maġistrat li tal-libertà proviżorja u l-istess maġistrat li ftit tal-jemilu il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici tkellem dwaru fil-Parlament fejn sostna li huwa skandalus illi dan l-istess maġistrat qed jiddifferixxi l-kawżi quddiemu għal dati għal wara li jirtira mill-karriera aktar tard din is-sena. U l-gvern il-gvern jidħol hawnhekk permezz tal-Avukat Ġenerali. Għaliex immedjatament l-Avukat Ġenerali ressaq rikors b'urġenza u fanqas minn 24 siegħa is-serb li attakka l-barmen reġa' kien arrestat imtella l-qorti u l-libertà proviżorja tiegħu kienet irrevokata u llum jinsab
fil-ħabs ta' Kordin. Ma nafx għalfejn għandi noqgħod nispjega dawn l-affarijiet iżda inkomplu. Issimgħu din issa. Din ngħidu illi għall-Kummissarju tal-Pulizija bl-istess mod bħal min għandu imexxi l-aktar istituzzjonijiet importanti f'pajjiżna. Fejna fien, bħal-Kummissjoni Elettorali, bħal-Awtorità tax-Xandir, l-aktar istituzzjonijiet importanti, l-għażla tan-nies biex imexxuhom għandha ssir biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra b'maġġoranza ta' żewġ terzi fil-Parlament. Prosit. Imħatra li diġà nsejtu. Sajr Bastenilu, meta Simon Busuttil kien fil-gvern tal-Lorenz Gonzi u anke qabel bid-diversi kpipel li libes, kollox kien kif inhu illum. U llum Simon Busuttil irid ibiddel għaliex għalih meta kien fil-gvern għal 25 sena sħaħ u lab home dejjem żamm l-affarijiet kif kienu għax hekk kien jaqbillu. U issa jrid jilgħab biex iħassar għax sab ruħu jilgħab away. Imma l-bieraħ ġa xi ħaġa surrejali wkoll. Kull gazzetta l-bieraħ il-ħadd għajr il-moment tal-Partit Nazzjonalista tkellmet dwar l-għadab tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għall-aħbar illi Marlin Farrugia tkellmet ma' Busuttil biex i u l-kandidati tagħha jikkontestaw l-elezzjonijiet taħt l-arma tal-Partit Nazzjonalista. Insomma, taħwida manja u froġa manja, u l-froġa hi illi kienet Marlin li ħarġet l-aħbar u għamlita ħaġa ċerta li ftehim minn tlaħħaq ma' Busuttil, ħaditlu t-tapit minn taħt saqajh u l-konsekwenza ta' dan Simon baqa' mutu. Donnu ġarrab l-ewwel walkover ta' Marlin Farrugia fuqu. Ma kienx kombinazzjoni li l-gazzetti kollha l-bieraħ tkellmu kważi bl-istess storja, l-istess informazzjoni, l-adab u r-rabja fih dan il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u wieħed kbir u veru. Simon fattar kollox waħdu, ma konsulta ma' ħadd. U l-bieraħ fl-isla, minkejja gazzetti kollha kienu mixawla b'dan l-adab tal-Grupp Parlamentari x'għamel le. Sfida l kulħadd u tbissem lejn Marlin. Nixtieq nilqa' postna wkoll lill-Onorevoli Marlin Farrugia. Grazzi tal-preżenza tiegħek. Iżda wis aktar irrabjatu mal-kandidati nazzjonalisti tal-ħames distrett u bħal wieħed li jħobb jagħmilha ta' fire engine Simon Busuttil ipprova jitfa' l-ilma fuq in-nar. Fit-time Simon Busuttil kollu joħroġ jgħid li xejn mhu deċiż, iżda mhux hekk qed jgħidu tal-Oranġu. Għadni Buttigieġ li jgħid li huwa deputat mexxej tal-Oranġo jinsisti fit-times ukoll li ftemu li se jkun hemm manifest elettorali komuni bejn iż-żewġ partiti u l-froġa tkompli. Illum il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenech Adami għamel dikjarazzjonijiet li mmurru għal kollox kontra dak li qalu fl-aħħar sigħat l-uffiċjali tal-Oranġo. Interessanti x'qal waqt konferenza tal-aħbarijiet meta mistoqsim il-ġurnalista l-wan Stefan Borċa nisimgħu. Mela Beppe, l-aqda tal-Partit Demokratiku mal fil-Partit Nazzjonalista kienet diskussa fil-grupp parlamentari tagħkom? Naturalment, iva kien hemm il-grupp parlamentari kien jaf li għaddejjin bid-diskussjonijiet, diskussjonijiet li għadhom għaddejjin sal-lum. Naturalment, il-kap tal-partit kienet imexxi dawn id-diskussjonijiet u qabel ma jkun hemm ftehim, meta jkun hemm ftehim formali, dan jgħaddi mill-proċess kollu fih dan il-partit, inkluż fil-grupp parlamentari. Mela, stop hemmhekk, ħanamlu rewind daqsxejn, għaliex Donju Beppe rid jgħid l-ewwel kelma boħra billi bellaħħa li l-grupp parlamentari kien jaf bil-ftehim u kien pront jikkorreġi lil innifsu għaliex kien jaf li mill-ewwel jekk qal dik kienu jaqbżu fuqu ħa nerġa' nisimgħu. Mela Beppe, l-aqda tal-Partit Demokratiku mal fil-Partit Nazzjonalista kienet diskussa fil-grupp parlamentari tagħkom? Naturalment, iva kien hemm il-grupp parlamentari kien jaf li għaddejjin bid-diskussjonijiet. Kien jaf ma jafx insomma. Iżda msil toħra li qiegħda tittikani, xejn Beppe dwar jekk id-diskussjonijiet bejn Marlin u Simon għadhomx għaddejjin jew le. Naturalment il-kap tal-partit kienet imexxi dawn id-diskussjonijiet u qabel ma jkun hemm ftehim, meta jkun hemm ftehim formali dan jgħaddi mill-proċess kollu fih dan il-partit inkluż fil-grupp parlamentari. Erġajna, Simon kien jew għadu qed jiddiskuti. Nisimgħu. U qabel ma jkun hemm ftehim, meta jkun hemm ftehim formali. Insomma, ħawadni ħanifmek, affari tagħhom u mhux se ninħella fuq dan it-taħwit jarru huma. Iżda ħaniddu pawża ta' ftit sekondi hawnhekk u kif niġu lura se nkomplu b'din ir-rubrika u nitkellmu mal-mistednin li għandna hawnhekk.
Graphics Signs, coloring your city. LegoGraphicsSigns.com. Kredu tu bxejn marret taċfon. Kull min jaqleb ret taċfon jinata 10 euro fi kreditu. Memx kontratti u memx għalfejn bidden il-numri. Iżżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' ret taċfon. Keep in touch with ret taċfon. Termin u kundizzjonijiet japplikaw. Welcome to the show of the flying super kids! Manuel Demek, mit fl-eżilju xid defenda l-ħaddim u l-ħelsin ta' pajizna. Natuħ ġieħ it-tnejn 17 ta' april fil-6 ta' filgħaxija quddiem Kastilja. Biktib ġdid ta' Mark Montebello fejn Demek jirrakonta l-istorja ta' ħajtu. Jindirizza laqal Prim Ministru Joseph Muscat, kulħadd mistiedu. Għal-sufani, petruni, sofabets u corners ta' kull isu kwalità jistu jiġu miksija bġilda vera, bġilda sintetika jew bidrab. Skont l-għażla tal-klient, sufani ta' l-aħħar model b'sistema ta' surround sound li involvi numru ta' features. Ix-xogħol kollu maħdum lokalment fil-fabrika tagħna. Deliveries Malta Għawdex. Carefree Furniture fil-qasam industrijali tax-xewkija Għawdex. 2155-7456. Merba l-ura l-program Pjazza, il-bira fl-isla, Simon Buzuti l-passoltu baqa siket full famuzin Voices Folots li huwa ordna li jinħarġu minant il-kumpanija Media Link biex jgħattu l-miet tal-uf pagamenti ta' DB Group biex jagħmlu tajjeb għall-pagi tal-ogħla żewġ uffiċjali tal-partit tiegħu. Siket ukoll baqa fuq ir-rifjuti li semma darba biss din il-ġimgħa li l-Kummissjoni Elettorali tinvestiga fuq il-ksur tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Iżda jekk irridu naraw x'inhuma l-faqar ta' idejat u proposti jisimgħu il-kandidat Wayne Hewitt jifraħ bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar it-traffiku. Irridu wkoll noħolqu sistema ta' informazzjoni għal pubbliku, sistema ta' informazzjoni proattiva fejn il-pubbliku qabel ma joħroġ għax-xogħol pereżempju fil-għodu ikun jaf eżattament fejn hemm it-traffiku għalfejn. Ħalli jkun jista' jevita ċertu toroq li jakkumlaw traffiku u jsib rotot alternattivi. Wayne, ilha teżisti qiegħda fuq il-mobile tiegħi. Tajjeb, kull filgħodu narawha nkunu nafu 24 siegħa kuljum fejn qegħdin fit-traffiku dak il-website jew l-app li qed tajt int ilha teżisti għal mill-lanqas sentej. Ċifieri għattat fuq dik il-proposta wkoll. U l-kapu lavur uffiċjalment mhux imħabbra imma l-bieraħ is-Sunday Times antiċipat il-proġett proposti li huwa stmat li se jiswa ma' 3 biljuni u nofs u li timbena metro. Bravissimu. Il-bieraħ feraħ li dan il-proġett jista' jieħu sa 20 sena biex jitlesta. Issa tgħidu li x'se jagħmel bit-traffiku sa 20 sena li nistennew il-proġett tiegħu jitlesta. U jekk f'pajjiżna kull fejn inħaffru nsibu xi fdalli storiċi jew peress li aħna gżira meta nħaffru jiġi l-ilma kull imkien. X'se jagħmel meta sovrintendenza twaqqaf dawn ix-xogħlijiet? Ta' 20 sena jilħu jitilgħu għal 40 sena hekk mhux aktar u l-metro ta' Simon issir buzzi għaw diskors vojt. Issa naraw ftit il-fatti, fil-verità Simon Busuttil li jrid ibellaħ ħalli kulħadd il-gvern immexxi mill-predeċessur tiegħu ħalla wara xi pajjiż perfett, partikolarment fejn jitlu t-toroq u traffiku. Fil-verità, Simon Busuttil ma jgħidx li l-gvern tal-lum wieret deficit infrastrutturali u dan joħroġ mill-fatt illi ma nbnewx toroq ġodda iżda tranġaw u nbnew mill-ġdid toroq diġà eżistenti u saru bi flus tal-Unjoni Ewropea mhux b'investiment tal-Gvern Malti. Fil-verità, gvern nazzjonalista sera mingħand is-sewwieqa miljuni ta' euro vat doppju u l-gvern tal-lum qed jagħti lura dawk il-flus u dawn il-miljuni li ħadu mingħandkom użawhom għall-kapriċċi ta' pagi fosthom iż-żieda ta' 500 euro pagi fil-ġimgħa li ħadu tal-kabinett ta' Lorenz Gonzi. U fl-isfond ta' deficit infrastrutturali li wieret il-gvern tal-lum, illum qed isir ix-xogħol li kellu jsir ħafna sin qabel. U pereżempju għaddej bġmielu ix-xogħol fuq il-pont tal-Kappara nista' naraw il-filmati. Dan ix-xogħol mistenni jitlesta dalwatt u għandu jtaffi t-traffiku l-konġestjoni f'din iż-żona bil-bosta.
Iżgħar il-bu issa fuq nota pożittiva. B'ottimiżmu għall-ġejjieni. Id-diskors tal-Prim-Ministru Joseph Muscat il-bira f'Marsa Xlokk li kien den ta' statista. Għaliex ir-riżultati qegħdin hemm biex kulħadd jarhom, imissum u jħossom fil-bit tiegħu fil-livell tal-għajxin tal-familji. Għal Muscat, it-tliet mistoqsijiet li staqsi kull persuna llum għandhom tweġibiet ċari aktar minn qatt qabel. Illum jiena qed ngħix aħjar milli kont ngħix fil-bidu tal-Leġiżlatura. Hija kwistjoni mistoqsija li kulħadd għandu jistaqsi. Pajjiżna llum hija taħjar milli kien fil-bidu ta' din il-Leġiżlatura. Pajjiżna jekk jibqa' dan il-Gvern għal-Leġiżlatura oħra ħajkun aħjar, it-tweġibiet huma ovvji u għandhom iva bħala tweġiba li ġewwa tim wieħed bħala gvern huwa maqut u jaf li ma' direzzjoni sejjer il-Prim Ministru. Illi l-poplu jifhem kif jifhem il-poplu. Illi l-ewwel element ta' gvern illi jwettaq huwa gvern stabbli. Gvern li jgarantixxi l-istabilità u jinċert li dan huwa l-gvern illi jista' jibqa' jiggarantixxi l-istabilità għas-snin li ġejjin. Mela, stabilità hija l-iktar ħaġa importanti. L-istabilità fi dan il-Partit Nazzjonalista hija totalment differenti anki issa fl-oppożizzjoni. Ftakarna fejn tlaqna minn Lawrence Gonzi fl-2013 minn stabilità politika interna u esterna. Illum Marlene Farrugia, Simon Busuttil, żewġ kapijiet f'partit wieħed, u llum nista' ngħidu li dak li wieħed Joseph Muscat erba' snin ilu li jagħmel minn Malta l-aħjar fl-Ewropa hija ħolma li qed titwettaq. Nisimgħuh. U llum wara erba' snin ħarsu lura bit-bissima. Kien hemm uffiċjali tal-Kummissjoni li tqajt magħhom dal-aħħar qed tilhom jisna wettaqna dak illi wiegħdna. Għalulna xironija illi minn pajis illi kontna nejdulkom xantkom tamlu, sirtu pajis illi nejdu l-pajisi oħra għamlu bħal Maltin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat. Nista niftaħ id-diskussjoni bil-mistednin tagħna Franco De Bono, deputat parlamentari nazzjonalista, u Simon Merci, kommentatur politiku. Iżamilkom, sinjuri, grazzi tal-għajtu l-istedina tagħna. Ovvjament, il-Franco kien magħna ftit tal-jemilu anki permezz tal-telefon biex ikkommenta rigward il-kwistjoni dwar il-Kummissjoni Elettorali. Jiena wara li smajt isem Busuttil, kont qed nistaġew kif inniseb 17-il sena avukat penalista. Kien 17-il sena naħdem fi kriminal. Għax u kellhom il-reati fil-pajjiż. Isom ir-reati bdew minn erba' sin law. Jekk tisma' l-impressjoni, jiena anke fuq il-ħruq ta' karozzi, jiena darba niftakar lejlet l-ewwel tas-sena, għamilt il-qorti sa x'lax-ra u nofsta bil-lejl. Għax kien hemm każ ta' ħruq ta' karozzi li resqu b'urġenza u kont hemm. Bħala avukat difensur, ġieri li tagħti daw it-tip ta' impressjonijiet u anke perikolus. Għax inti jista' jkollok xi ħadd li jaf li jekk ħajamel xi ħaġa ħadd ingħata sinifikat anke politiku, mhux qed ngħidlek qed tħeġġeġ, mhux ħanas għal sem, imma meta inti tinterpret anke ċerti reati f'dak il-mod, huwa perikolus. Populista. U perikolus. Għax inti qed tmur oltre. Inti qed daw ir-reati minn dejjem seħħew. Mux jissabdew, ma bdewx minn meta beda l-lejl. Tal-assigurazzjoni, kriminalità, jista' jkun offshore circuit, jista' jkunu miljuni ta' raġunijiet. Għalhekk għamil dak l-istatement ironiku, jiena insertajt case in point, jiena avukat difensur, avukat fi kriminal. Inni 17-il sena avukat fi kriminal. Tajjeb, ma ir-reati ma bdewx minn dawn l-erba' snin. Biss nkunu fer ukoll, kellna numru ukoll ta' każijiet ta' delitti. Wieħed f'wieħed. Ma bdewx minn dawn l-erba' snin. Ma bdewx minn dawn l-erba' snin. Imma f'daqqa waħda kellna naqblu, imma kellna akkumulazzjoni enormi. U l-problema mhux l-akkumulazzjoni, imma dik ma tingwetanix, li tingwetan il-fatt li f'daw id-delitti li kellna ta' bombi, għadu ħadd ma nqabad. Għandek għadha xej sinifikattiv, mhux qed ngħid tort tal-gvern, ma l-fatt ħadd ma nqabad biex taqbad biex taqbad persuni, biex taqbad persuni tiġi kollok l-evidenza. Jiena kont qed naqra mill-lux artiklu li fejn kien intervistat persuna li ġarbet esplużjoni ta' bomba u telef sa' qajħ it-tnejn. Meta ġie mistoqsim il-pulizija għajdilna minn temmen, mutu. Fejn ħadd
كيف تستطيع؟ ما عندك غباء اللي بتعمل شو صهرة عليك كمان ها بارتي شو ستافيستاتيو ها بارتي لا لا مش هتلاقي لا ما مش مش انا بدي استفسيوني ما تي بوليتيك جيتزا دا كلار دا كلار دا كل بيريكلو لا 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 تي بوليتيك جيتزا مش مش لا لا كنت بيريز بتحرك كاروتسا سيجي الكابتا لابوزيسيون اعملي شو بوليتيكا منا اوكي البوليتيزاسيون السين ما تقول لك نمره ثلاثه ما ابدوش يا زميل ترى بوزيسيون يا مش هو ده ما يكونوا شو ايوه انا هاني بلانشا واوك انا انا بلو بارنتيزي فوس فوس سيغورتا احنا سبل مورنا اولتر في ديسكورس تسار البيرا في ديسكورس تسار البيرا نحسب لك ان بوبولستا زيت واللي يركي فوق تشتو خسيب تنس ويعمل لا يصير حاجه ناسيونالي حاجه بوليتيكا وداك لا سرت لا سرت حاجه تاع بوليتيكيزا حاجه شو تاع بوليتيك داتا تيليفون الاسيونيات اليوم في وري الاشكال لك كازيت فالت الجزيرة اللي سخوا بومب في انت الناس تستايت كونتنت على البرمين السوسيس على الديفيس بنية ديفيس بنية بورد الرياتي هنا لا فاشينا راح دفتك الشور كل رياض هو كسور تاليجي كل رياض عنده الكرواتيو اللي تستطيع كل رياض مش سبيخ لا ما هو بدا رياض هو سبيخ سكوزاني اوك اوك في ملعب مش مياك فرانكو ليشو هو اوك عنده دا شيء رجون كا ليشو مش ليشو تلا بورد اللي كان ام ام للكاس اللي سمى وكانوا كاس اللي جايين من براني سو فالرياض كانوا سو سو كانوا البياني ام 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 تستطيع تكون الشو في تجي الفيد السم بس البراني ومش تال مالتي ام ام بل مياك اللي مشو اما اما لي للرياض الجديد وما تستاش تدل مزيد قال الجمل اللي عديت الجمل اللي عديت هرش رابورت ناسيونالي ريغوارد الرياتي اوكي نعم زيدا زيدا يا مينيما مينيما لا كان نمرة بوم بيا لا وبات تو ادات تنكم دا شي ما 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 ديكش تي بوليتيك جيتزا داك لا فير انا فاتش ندسكوتوهم اي جي فري انت تي بوليتيك جيتزا ما ما انا دوال بوليتيكا انا دوال بوليتيك انا دوال بوليتيك نتكلموا فول اوكي نت يتكلم مش الفاتلمان ابدو شي وان ابدو الفاتل سخيو لا لا سهل اللي هو ديفرنتي يا انت بوليتيكي لا لا اسمعني مرا مش مش نعملو بارنتيزي اوك دال ستيس حاجة كيف تستا بير اكزامبل البوليسيا السويديسا تي بريفيني اللي ويه تاعي با تراك او يسو الجوهانو لا ليشو ليشو مش داوكو ما تستا لا سي اتخلت الهاس ما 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 لا على شي بوليتيكي عندك كاسا تيروريزم مش الفات لما اوك بوريتيك داو ما كازي تيروريزم مو مش كازي تاع بومب مو تيروريزم داو اكثر ما كازي relatate ma certo criminalità immagina la dual politica Marlene Farrugia il partito taħħa integrat fidan il partito nazjonalista partito żewġ kapijiet jina ifhimni l-ironija hi laqas it-temmen għax saftit ilu partito nazjonalista għas kien jittollera dissens xi jien deputat b'inizjattiva b'idejat b'riformi u b'kollox jiena m'għamilx id-dawra durella l-għamlet Marlene ħalli niftehmu xi jien bqajt fil-partit sal-aħħar bqajt intihom ċans bqajt nipproponi riformi baqa' m'għamluhom x'issa kollha qed isiru xi jien m'għamilx dik id-dawra durella kont mal-PN mort mal-PL u mbagħad tlaqt mill-PL u mbagħad ftaħt il-PD u mbagħad il-PD ġie assorbit u għamal għad partit ieħor dawra durella sħiħa jien ما عملت شيء من ذاك اجي البارتيت ناسيوناليستا سير بات ايميلو ما كاينش يتولر از دي سينس طيب لي واخلت في بارتيت هو سا ديريتور اتشتا في خدانو كانديدات بارتيت كانديدات بارتيت ما لا شنو كانديدات بارتيت او في الهامس دي ستريت في الهامس دي ستريت عندو ليل مارلين عندو ليل مارلين عندو ليل مارلين عندو ليل مارلين هو عندو ليل هيرمان سكيافوني بنيدم لالان كويد كبير في البارتيت ناسيوناليستا داك اللي عندو فهمت كيف يستغارتي شي ستابيليتا Il-problema jgħadi, għaparti, għaxinti għandek kwestjoni li jgħakwistjoni terda tal-Partit Nazjonista, da jarax il-Partit Nazjonista. Pero l-għaru għada, illi jiena nsir naf pa ċittadini kolla l-oħrajn, permess ta' Facebook, permess ta' Marlene Pulicino, illi ftejm sar il-Partit Nazjonista jew il-grupp parlamentari joħroġ għajt isma' għaw xinu jiġri. Issa, għal ħan nitkellmu fuq l-ewwel waħda. Jiena تكون اوجيتيف صحيح خفنا تكون اوجيتيف فانك لو وجدت متى تكون اوجيتيف تكون داي بودي ام اوجيتيف لا تدري شا اسا تدري شا الفات لي مارلين مارت انها الاخرى يو تستد يو تعمل كواليزيوني دا جراو في بوليتا جا كنا نتكلموا قبل وقت لك في 27 صار كومباكت في ليبر وستكلاند في 1927 لا لا مال سيستم سيستم انا هنا هيستوري فوردينا باراستوريكو تتاروم وفوردينا بات تتار الكونسيكونسي وترك على كلوكس ما بارتي جا سول بيت بارتي ما لا لا ما لا وقت تتكلم كان صار كومباكت مش كواليزيوني لا ما كواليزيوني او تيبو تا بو كومباكت تي تاف تي تشات سبيريا تي تشات مش كواليزيوني تي تشات هاي سفوج الارغومنت هاي انا هيلاسيون تاع partit. Kif ċan se jiżvolġi l-argument? Għalli mbagħad imbagħad nistgħu argumentaw dwarha. Nitkellmu vordieri, dak punt li ġew għal wara. It-tieni
Il-fat li marlina għal-ohra għamlet sew, inti l-ewwel problema li kien hemm f'dal każ jkun wissa reali mbagħad niġu għattini waħda. Le għamli nibda dawra d-derella, li marlin kienet kandidat validu, fl-idea tiegħi ma nasa spazju fil-kabinet tal-Partit Laburista, naħseb dik hija ma nafx l-affarijiet imma żgur li kellha tingħata aktar spazju. Jien ingħataj spazju Sejmi. Ma l-ħasima jiena fil-biex jħobbaħ. Għax tista' kriterji, għax meta kont tikkummenta fuqi, għax meta kont tikkummenta fuqi tikkummenta bil magħlu. Jien ingħataj spazju ma li naqas għamlek one tent tal-proposti li għamilt jien. One tent tal-proposti li għamilt jien. Kemm tista' tagħmel għal-ora. Le, jaqgħod għamilt dan għal-ora. Jien għad nisallum, għad nisallum ma qed tibda parti. Ħaniġu għall-fatti, bil-mod. Ejja. Svolgi l-argument. Issa, dilu għal-punt. It-tieni. Il-punt li nara jienu u naħseb li dan huwa li xulli qed imexxi situazzjoni. Li fil-Partit Nazzjonalista hemm vacuum. Okej? U naħseb il-koalizzjoni se jidra li trid ħadd imlih. Ma' linja kandidat valida. Forse kettxol kulħadd. U sawa jew. Dal-vakum ta' xi x'inhu? Għax kettxol kulħadd. Tieni ċans, issa inja ngħidlek li hemm vacuum fis-sens anke ta' tmexxija. Se ndejja ngħidha. Jiena naħseb mhux il-problema Simon, hawnhekk fejn ma qabilx miegħek, ġiet tippunta fuq Simon. Jiena ngħidlek. U xu kap? Ija ma le skużi. Inti għandek il-kap u l-viġi kapijiet. Għamek il-vakum jtara għadda għil-registrata? Le, d-appoġġa l-beppe. Ma n-appoġġa l-beppe dal-beppe. U mela x-tappoġġa, jtiti l-beppe kap. Jien nifmek ta' jem li x-tappoġġa. Ma riċi, Franko, madonna. Ħajis, volġi l-argument. Rrid il-beppe. Għetnej l-ek jem vekum ta' viċi kapijiet, mux ta' viċi kap. Kunne l-ek l-beppe kap. Jek il-Partit Nazjonalista ma jitlax u jibati b'elezzjoni, il-kapijiet kollu mumorru, inklus il-viċi kapijiet. Taħseb. Jek ikollu problemi kbar. Inti kont immaġina, inti kont immaġina, inti kont immaġina, li terfa' qalbi u l-viċi kap jieħu promotion. Simon, kompli. Għalajt, unemek naħseb li timla l-vejku. Unemek naħseb jiva. Ġiri, Marlin kapaċi li t-proġetta li l-nifsa biex timla l-vakum tal-viċi kapijiet biex tkun l-forċina ta' Simon Buzutin. Ek, Għal-bandin għabdu oġġezzjoni negativa. Allura, grupp parlamentari? Għandu raġuni. Le, ma l-grupp għandu lebda raġuni. Talent limitat, is-siktar mizbin gonzi. Le, ma talent limitat, iktar mizbin gonzi. Biex kelkom tir-rekord għal xaħat. Li kien fil-korri. E permetto, jiena fil-introduzzjoni. Jiena tamer analisi minn barra, jiena fil-introduzzjoni. Jiena fil-introduzzjoni ti għajat, illi bil-mod ta' kif ħabret l-affarijiet Marlin Farrugia, illi ħadet. Marlin Farrugia ma ħadet l-ebda ta' bit. No, sajn minn muzutin, biex ħabret u ħabret i. Le, u minn ċokon ta' parti, illi ħadet l-ajma i. Le, skużani, minn tandek ċokon ta' parti, tu ma tandek il-valida tal-persuna. Jiena id-li ma' il-valida ta' parti, kien deċeħ il-poplu. Le, jtiġi teħ il-partit, l-orba t-il-bobli mora l-elezzjoni. Rispet kollu. Le, skużani, għati mora l-elezzjoni. Mux jek taħdem, l-istess argument, allura Simon u kifinu għal sowa xa l-eġġieħ il-kunsillira u tal-Partit Nazzjonalista. Inti għamet argument. Ejja, come on, le, l-argument u għadak id-dawrux. Psilloġizmu da xejn zbaljat. Tal-avukat, eċ mux. Nħalli għu argumentaw. Tini f'tiċa. Inti għamilt argument. Fejat. U naqbel miegħek. Li jekk il-Partit Nazzjonalista jerġgħet l-elezzjoni, it-tmexxija ġifieri il-leadership u d-deputy leader, iridu jitilqu. Jiena għatlek ir-ribattej da kollu, għatlek fl-2013 ma ġarax hekk, għaliex? Tieni ċans, tieni ċans. Għax fi 2013 kellek il-viċi kap li kien Simon Buzutin. Li għad il-kurmut għallek għala, għallek ħa promotion. Le, ma ħarġ għallek. Sama emmen t-tiġri, ma ba. Emmen kellek Simon Buzutin. Għallek fa' tieni ċans. Simon Buzutin kien ilu sena. Il-Partit Nazzjonalista għandu mos Trump. Le, ma għandu mos Trump. Simon Buzutin kien ilu sena. Ejja, nkunu fer. Un bat kien emmen elezzjoni ta' erba kandidati. Mux il-kunsillera, mux aċċetta. Unaj dak laħjar validu li kien hemm dak il-moment. Mela kikub kemm kien jgħidilfu b'70,000. X'jiġifieri? Għax jekk l-iktar validu tilfu b'35,000. Mela ma kien ħa promotion. Inti fejn taf? Dik il-meritokrazija. Inti fejn taf? Le, tieni ċans, inti fejn taf? Li t-telfa ma setax kienet ikbar u Simon hemm biex ma tkunx ikbar it-telfa. Kemm tippretendi li kienet ikbar? Kien kellha tkun ikbar. Kemm kellha tkun ikbar? Iva. Kella tkun ikbar it-telfa. Biex kella tkun ikbar. Jiġifieri biex. Minn fejn ġibta li t-telfa kella tkun ikbar. Jien nisrej lek minn fejn ġibta. Għax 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 għ
Mwet minnon kontien. Min ġobba l-informazzjoni. Mwet minnon kontien. Meta inti tara. Li għat ma kellimtni ta'? Li meta bat in-nitra. Le, le, le. L-għana s-sidni. Kalma. Politika għadet kelmu ta' mux religjon. Għana, minti inti, le, xinti ta' mela fari. Le, għana, ċermen u kienet korretta, batet e-mail li deputati kolla u e-mail li travord reġi informati. Le, u kellimt l-fenek u vera bat-titra. Batti lej me risposta. Allora, allora ma ci stai a kellem bħala kommissjoni kellem. Ma skużani, ma mish fair. Mish fair, mish fair li bnieda f'kommissjoni imur kellem nies individwali u dak qatt ma nagħmlu. Jena, le, jena kellim. Bħala bħala kommissjoni. Le, bħala kommissjoni. Irrelevanti. Jena inti kommissjoni. Bħed inti li bdaj kollok, risposti ġej l-lura. Jena kisma, minar Simon jow minar Gonzi, t-nej kienet. Aħna ma konniex nivvotaw, morna ħarġna nivvotaw għax kienu hemmhuma. Tirrealizza li hekk kieku kien ħajkollok vekk imħar telefon kien tkun ikbar. Ma dak l-argument li qed tagħmel inti. Ma dak l-argument li qed dejjem ħares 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 bil-informazzjoni li matul. It-telefon ta' 35 diġà tkaxkira. Laqgħad ma konna smajna bjaġir li tiġi ta' setat kienet ikbar. Diffiċli biex diffiċli biex tibqa'. Ħanim xogħol qabel ma. Ħalelek, inti semmejt ir-rapport tat-telfa. Jien kont innimilla għas-sena nelenka raġunijiet għaliex il-Partit Nazzjonali kien se jitlef. Ċeħi dak il-rapport ta' telfa għal xej sar, għax jinkonġ bajt najt. Jinkonġ bajt najt, għal ix xajet lef, għax tajtu minn mannis, minn toċ tatu kas il-deputati, l-arriva, il-preformi li proponenti. Biex nipoġi kollox fil-perspettiva, xeħdi nizvijaw totalment. Konna titkellmu dwar l-argument li tip politiċizza affarijiet dwar kriminalità u real. Insomma, ma solvuti. Issa, jiena il-problema tiegħi hija di. Li ħaġa li mandunax l-inqas il-kap tal-oppożizzjoni, illi ħafna min-nies li kellhom jiġu ikkundannati bil-liġi jew anke dawk li ġew ikkundannati spiċċaw kellhom jagħmlu rikorsi u b'appelli u jiġu meħlusa. Ħabba dritt tal-avukat. Ħabba dritt tal-avukat. Le, fuq xi titkellem, skużani. Fuq dritt tal-avukat. Tismani tkun ta'. Fuq dritt tal-avukat. Spiċċa, għaliex? Għanna konna ditka ismani, sajb, iba tu leċan, għan ispiega. Għara, devjamu għada l-ohra. Biex ma nizvijajna fuq il-kustjoni l-ohra fuq telfa rapport, ecc. U ġejt l-ura l-argument rigward il-segurta fil-pajis. Skont sajn mbużu til, et jajt li għaw kollas totali. Jena f'opinjoni tiegħi, u forsi taqblu jew ma taqblux miegħi, illi l-kollas totali fil-ġustizja f'pajisna tiġi mill-fatt illi għal snin twal, minuta waħda, għal snin twal. Ma daħliċ il-liġi dwar id-dritt tal-avukat u għek mux biex najt kelma favur Franco De Bono. Imma l-problema hija di, jekk qed jaqra l-gazzetti u l-ammont ta' rikorsi li kienu qed isiru biex nies inħarġu mill-ħabs u kellhom il-convictions tagħhom imħassra għaliex dak id-dritt ma nagħtalhom. Dik hija realtà. U hemm uħud minnhom li kellhom. Uħud minn dawk li kienu vittmi tal-bombi. Illum hemm Jason Azzopardi. Illum hemm Jason Azzopardi li qed jagħmel ir-rikorsi u jirkeb fuq l-iżball tal-kabinet li kien parti minnu. Jiena b'rispett lej Jason, ta' kollega ħabib tiegħek, Jason Azzopardi jagħmel rikorsi kostituzzjonali. Tajjeb qadri kif għandu dritt jagħmel u nieħu gost. Għax hija l-ikbar konferma li l-kabinet li kien jinforma parti minnu ma kienx responsabbli mill-ġustizzja biex inkunu fermihom. Kienet joqgħod ma jdaħħalx liġi ta' dritt tal-avukat. Waħda mill-ikbar kruċati l-għamiltin. Waħda mill-ikbar kruċati l-għamiltin u li minħabba fiha karm ħabba dik biss ukoll kellu jirriżenja. Ukoll kellu jirriżenja. Dritt fundamentali. Konklużjoni, Partit Nazzjonalista, partit fl-oppożizzjoni. Kovadis fejn sejjer? Joel Hajt. Ħadd mhux sejjer żgur. Guardi, il-Partit Nazzjonalista fl-idea tiegħi li rid ikollu żgur u rid joqgħod xejn għat-telġ ċertu pożizzjonijiet tiegħu. U mhux gastan. Jiena fardri waqt li fil-issue tal-koalizzjoni ta' Mallin naqbel ħafna magħha, sensa ma taqblux innaqbel. Għidla kompakt għidla l-trid, għidla l-trid. Hemm ċertu issues oħrajn, bħalma nqalet l-issue semmejta inti. Fejn fl-idea tiegħi kien hemm maġla, bħal meta ħares fuq l-issue tal-awtorità tax-xandir u l-persuna li ġiet appuntata. Wedden da ġiet akkużat li għandix interessi miegħu li m'għandix vordieri, naħseb irid joqgħod attent. Gvern jagħmel affarijiet li huma validi. Jien għadu li huma validi u f'dak li mhux validi l-oppożizzjoni tagħmel xogħolha u tgħid li mhux validi. Bħal hemmhekk fejn ma naqbilx miegħek jien bħal meta għandek issues ta' sigurtà, iva l-oppożizzjoni għandha dritt titkellem. Okej. Simon Merċieqa, Frank De Bono konklużjoni. Le Simon ħafna drabi għamel punti validi nieħu gost għalhekk nieħu gost anke n-dibatti miegħu x'għamel punti validi. Ximin daqgħet anzi ħafna drabi jkun moderat qed jgħid isma' fej il-gvern jagħmel affarijiet tajbin. Kien kritiku wkoll fi konfront tal-Partit Nazzjonalista diversi drabi fejn segwejt, kien kritiku. Jiena ifhimni waħda, naħseb
اللي دي تا مارلين فاروجا يك البارتيت ناسيونال سكي تا ديسنس ما ريش ديسنس او دا واش كانوا يتكلموا هنا الاوبينيون بيرميتي الاوبينيون تاع ديفن اكاديمي فوق البيتش تاع الشغل شني هاك دا كل ما كنت نفتحها الان باش نبروبوني شي ريفورما كان يخرج عندكم كان ات يحسب للتفل تاعو ما يصيرش في تشيك اب هاك كان يراني ريت نهدم هاك ديلو نكاراجون للسنه على هنا واز فيري لويل تاع اما كل دار باكين يخرج كيف نتنفسي شي يحسب يصير هاي جورد لكن اتم telegraficament ma ma shay vizio chini ina lom nistaqsih il simon tajem ma shay simon specific chat li li osem mesta no dal capitolo ina nistaqsih chino il credo politico tal parte nazionale ina nistaqsih ina le elezioni fishi amen il parte nazionale sta fishi ma ta campagna elettorale ta hamesni ma ta legislazione te che mesta osia ne sta ne conclusi dan l'argomento politico ma fiti ho sanet kelmo dwar haja importanti haja importanti ovviamente se ma dwara sa kol aktar fil jemal kbira et nitkelmo dwar il campagna putino cares o wara reklami Bil-Melita Flexi tista' tegħi l-pakkett tat-televiżjoni tiegħek b'aktar minn 9 stazzjon għal 5 euro biss. Tista' tegħi l-Interactive Box bil-films u serje ta' programmi favoriti tiegħek on demand. Ibni issa Flexi Bundle tiegħek bl-internet, il-televiżjoni, il-mobile u t-telefonija fuq melita.com. Bil-Melita Flexi, issa il-kontroll huwa kollu f'idejk. OSS Orthopedic Sleep System Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Tommy! Even here you have to bounce. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete u sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS, comfort at its best. Welcome to the show of the Flying Superkids! Responsabilta fit-toroq. Introduzzjoni ta' sistema ta' avviż ta' twissija għalhatt ta' kontravenzjonijiet ta' traffiku. Permezz ta' din l-inizjattiva, mill-15 ta' Marzu 2017 bdiet tinħareġ twissija ta' kontravenzjoni fuq 6 tipi ta' reati ta' traffiku. It-twissija se tingħata darba waħda biss fuq kull waħda mill-uffiżi indikati u se tiġi rrekordjata. Inizjattiva mnedija mill-Aġenzija l-EZA bħala parti mir-riforma tal-infurzar lokali. Il-Gwardjan Lokali hija hemm biex jassigura l-aħjar servizz għall-komunità. Hotspot Magazine. Great deals at home. Ma straħna ftit minn dak il-putiferju li kien hawn fl-istudio ma kienet diskussjoni interessanti. Naddu għal aktar diskussjoni. Llum se nitkellmu dwar Putino Cares. Nhar il-ġimgħa kbira jew bejn il-ħamisa xirka u ġimgħa kbira se jkun hemm dik il-mixja nistgħu naraw ir-riklam kif qed tiġi promossa din l-inizjattiva favur Putino Cares.
Nar il-ġimgħa l-kbira, il-mixja nwali minn Melħasa l-Isla ser terġa' ssir. Mixja ta' 30 km u b'donazzjoni ta' xahar euro bris Puttinu Cares. Inaqgħod magħna f'din l-esperjenza l-ġimgħa 14 ta' April. Nitilqu fis-satejn ta' filgħodu mis-Santwarju tal-Madonna fil-Mellieħa. Biex tibbukja trasport jew għal aktar informazzjoni ċemplu fuq 99 99 18 00 jew sibu l-paġna fuq Facebook Mixja Ġimgħa l-Kbira 2017. Nilqa' miegħi lill-Svetlana Muscat, preżentatriċi fuq One, nsellimlek. Svetlana, inti għexht jew xut tal-ġid li tagħmel Puttinu Cares, forsi tirrakkonta ftit l-istorja tiegħek. Jiena Karli li ngħin il-Puttinu Cares mill-bidu tiegħu prattikament dejjem f'kull maratona dejjem inkun preżenti, però intervistajt ħafna nies li għaddew minn din l-esperjenza, però qatt ma b'sart li xi ħadd qrib tiegħi ħafna mill-familja tiegħi ser ikollu jgħaddi minnha wkoll. Forsi kelli dik il-dalijiet isma' jew lajjien u laqas forsi l-familja tiegħi musa tolqothom din il-marda, forsi kelli dak il- Però pratikament hemm ġiddi nisajjetta fil-Bnazzi u realizzajna li fil-fatt hemm wieħed mill-familja tiegħi kellu kanser il-prostata. U fiftit ġimgħa kellna nitilgħu l-Ingilterra biex issirlu l-intervent. Pruvajna nfittxu ħafna hemm proprjetà fejn ikunu nistgħu pratikament nħodu. Għax inti trid u ma tafx kemm ħaddum għax is-sabiħa hija li inti taf meta sejjer u meta ġej lura ma tafx. U bdiet tibda tara l-prezzijiet u l-kundizzjonijiet tal-appartamenti, pratikament tibda taqta' qalbek għax tibda tgħid isma' jiena jekk għamur ħad iġini eluf gbar ta' stellini. U l-stellini hija differenti mill-euros, ħafna iktar mill-euros. Barra minn hekk l-istat tal-appartamenti mhux wieħed idhom, ġifieri. Però mbagħad hemm kellimt ir-Renni u kif jgħidu dawk kollha l-intervistajt jiena meta mort inkellimhom. Renni kull l-ewwel kelma li qal li tinkwitaw fuq xejn intom ħudu ħsieb il dan il-persuna aħna. Sellmulu r-Renni. Sellmulu r-Renni u l-Anġeli għaliex ħafna u ħafna ġitiva. Ċe fkulta di għabdek il-bart meta titkellem ma' ġertu persuni li jagħmlu minn kollox biex jgħinu l-proxmu li qas miżgur jafu. Eżatt. Jiena pratikament kif ċempiltlu għalija jkellimni issa mingħajr mistoqsijiet ta' xejn. Karl, dinja xi ħaġa li apprezzajt ħafna. Għalinna x'għandkom bżonn għadnilu li prattikament fiftit tal-ijiem konna ħanitilgħu l-Ingilterra, għalinna morru għandkom dan l-appartament, jagħmel l-intervent u mbagħad paspeċi ġi lura wara prattikament ftit ġimgħat, ftit wara ftit ġimgħat u kien kollox sew. Però dik is-serħan tal-moħħ li meta inti mort pajjiż barra minn darek, ma taf il-ħadd. Pratikament kważi kważi titqisek tgħix hemmhekk. Qed naraw filmati tal-proprjetà li nxtrat fl-Ingilterra li twaqqat biex inbniet u saru l-faċilitajiet kollha biex ospitaw ċittadini Maltin minn żgħar sakbar biex ikunu hemmhekk biex jalloġġaw ruhom waqt li jkunu għaddejna l-kura, ħafna minnhom kura intensiva ħafna. U hemm min ilu anke tmien xhur pereżempju hemmhekk għax intqajna ma' ħafna Maltin li ovvjament jgħixu dik l-appartament. Hija xi ħaġa li xtaqt ngħid hemm Puttinu Cares ħaseb fil-Maltin. Karl, il-għaliex, il-neċessitajiet kollha li għandu bżonn persuna, speċjalment tkun Maltija, qegħdin hemmhekkx qed ngħid televiżjoni bl-istazzjonijiet Maltin, hemm it-telefon bil-linja Maltija. Jiġifieri, anke l-plakek pereżempju, l-istess ħaġa, hemm dawk in-neċessitajiet li forsi inti tgħid huma xejn. Għalhekk importanti l-maratoni u l-ġbir għall-flus. Imma eżatt, tal-flus għal dawn li mmorru għal kawża vera tajba. Meta tesperjenzhom inti u għal tul ta' żmien tarhom tarom xi ħaġa sabiħa. Svetlana, inti li bsal-blu. Tajjeb illum, u ħana għamel kollegament ma' każin jgħidulu tal-blu. Għaliex qed nitkellmu dwar il-Madonna il-festa tal-Madonna tal-ġilju tal-imqabba li permess tal-każin tal-banda tal-ġilju tal-imqabba. U sar nitkellem ma' Joseph Zammit li huwa chairman tas-sezzjoni Żgħażagħ ta' dan il-każin għaliex organizzaw inizjattiva vera tajba jisimha Mater Dolorosa l-din il-ġimgħa li aħna qegħdin ovvjament palanzara din il-fakru l-ġimgħa mqazza. Insellimlek Joseph. Ekku kall, nirringrazzja lilek tal-intervjent u nsellem li telespettaturi kollha ta' pjazza. Mela, Joseph, intom qed tittellgħu din il-wirja unika Mater Dolorosa li jekk il-Ministru sejjer żball tnexxilkom tiksbu wkoll fondi Ewropej għaliha. Ekku, minn hawn nixtieq nirringrazzja lill-Kunsul Malti għas-settur tal-volontarjat li tagħna l-fondi neċessarji sabiex intellgħu din il-wirja ekku għattini sena konsekuttiva il-wirja jisimha Mater Dolorosa u din id-darba semmejni anka dis-sotto titolu Ex Tenebre Ad Lucem. Hija wirja kemm xejn differenti, in-nies li ħajju jaraw din il-wirja ħaj jgħidu din biex wirja bħal oħrajn, biex wirja ta' staffi jew fittura, hija wirja ta' arti maħluqa minn dell u dawn.
Issa, forsi ma nafx, blajnuna ta' min hija miegħek forsi, naraw ftit minn dik din il-wirja, bl-iskop li nħajru iktar nies imur jaraw anke għall-isforz tagħkom bħala sezzjoni żgħażagħ tal-Madonna tal-Ġilju tal-imqabba joħroġ dan it-talent kollu li għadu u ħsieb warajha. Ekku ħaltukom naqra ta' walkthru ta' dak li tistgħu tanke saħaw. Hawnhekk l-ewwel parti tal-wirja turi xogħol maħdum totalment mill-linjam. Dan huwa xogħol li s-sena l-oħra imbeda fuq il-wirja fuq l-ewwel verżjoni tal-wirja Mater Dolorosa u din is-sena kompla jitkabbar kif qegħdin naraw hawnhekk. Jekk ngħaddu għas-sala li jmiss. Interessanti, dan kollu improvvizzat, jiġifieri. Ekku, ekku. Hawnhekk milli qegħdin naraw numru ta' dellijiet maħluqa minn arti magħmula fuq pedestalli. U dawn id-dellijiet juru seba doluri li aħna nażilna biex ikunu ta' tema kontemporanja kemm jista' jkun. Interessant. Seba doluri tal-Madonna huma tradizzjonali, huma konvenzjonali, nafuhom sew, u aħna nażilna li nafjaw fuq seba doluri aktar moderni, aktar li jqanqlu aspetti soċjali. U bli qegħdin naraw hawnhekk qed nuru l-vandaliżmu, l-gwerra u l-firda u l-mark rappreżentati permezz ta' arti f'din. Interessanti ħafna. Joseph, grazzi ħafna tal-kollegament tiegħek magħna x'wasana biex nagħlqu dan il-programm u nħeġġu lin-nies biex imorru jaraw din il-wirja stupenda illi intom qegħdin itellgħu fil-każin tal-banda Madonna tal-Ġilju tal-imqabba. Grazzi u saħħit. Insemmi li mhux din is-sala biss għandna imma għandna twali oħra minn li hinn arti ta' dan it-tip u nirringrazzja lilek tal-intervent li jogħġbok tofrilna fuq il-programm tiegħek. Grazzi lejla tajba l-festet tajba lil. Dover lilna, grazzi u lejt it-tajjeb. Mela, biex nikkonkludu tit li għaddejjin Svetlana. Nagħtejn ixtieq nagħmel dan l-appell ma tafx x'jista' jiġilek il-qudiem. Aħjar tagħmel dik ix-tagħti dik ix-xi ħaġa, prattikament tkun investiment tal-futur tiegħek għax illum taf kif int għadha ma tafx. Inti anke nistaqra fil-fatt aħ ikun hemm dik il-mixja, barra minn hekk ukoll għadha ser ikun hemm din il-maratona fejn ħajnġabu wkoll xi fondi, kunu ġenerużi. Il-għalix Putinu Kers għandu bżonkom bħalissa qed tifittex hemm proprjetà biex jibni proprjetà f'Londra mhux f'Satin. Hemm bżonn ħafna u ħafna fondi għalhekk nitlob il-ġenerożità tal-Maltin li bla dubju, m'għandix dubju anzi li ser ikunu hemmhekk tal-ewwel biex jgħin. Svetlana Muscat, grazzi ħafna tal-li kont magħna, aħna nġeddu l-appuntament tagħna l-għada fis-6 u nofs sulla ftit ieħor l-aħbarijiet One News u mbagħad it-tieni serata tal-Licorice insemmilkom li taw għada.